Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li dan huwa mument ideali biex il-pajjiżi Ewropej jaħdmu eqreb flimkien favur aktar sigurtà dwar l-immigrazzjoni, l-Ukrajna u fuq l-awtonomija strateġika. L-Ewropa trid tfassal il-futur tagħha stess, qalet il-President Metsola waqt li kienet qed tipparteċipa fis-Summit tal-Komunità Politika Ewropea hekk kif il-mexxejja tal-Istati Ewropej qed jiltaqgħu fil-kapitali Ungeriża Budapest. Dwar ir-riżultat elettorali fl-Istati Uniti, il-President Metsola awgurat lil Donald Trump għar-rebħa li kiseb. Iżid tgħid li l-Ewropa m'għandix tkun reattiva u qalet li spiċċa żmien li nkunu dipendenti fuq ħaddieħor u enfasizzat ħtieġa li l-Ewropa ikollha awtonomija strateġika. Hi qalet li l-Ewropa lesta biex tagħmel il-parti tagħha ħalli iżżomm ir-rabta b'saħħitha li għandha mal-Istati Uniti bbażata fuq il-valuri tal-libertà, il-ħarsien tad-drittijiet tal-bniedem, id-demokrazija u li jkollna swieq miftuħa. Żiedet li pajjiżi madwar id-dinja jħarsu lejn l-Ewropa għat-tama u tmexxija speċjalment fi żminijiet ta' sfida. Huwa fidejna l-Ewropej li nieħdu d-destin tagħna fidejna, saħqet Roberta Metsola. Il-President Metsola qalet ukoll li l-Ewropa tista' teleb l-isfida tal-immigrazzjoni billi l-pajjiżi jaħdmu flimkien, billi fi kliema l-ebda pajjiż ma jista' jieħu ħsieb din il-kwistjoni globali waħdu.